Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija, żar il-firqa l-kbira f'Monte Cristo li issa daħlet fil-5 sena tagħha. Huwa kien akkumpanjat mill-viċ kap għall-affarijiet tal-partit, Roberta Rico, hekk kif dawn żaru l-fuq minn 200 esibitur f'din il-fiera. Mal-wasla tiegħu fuq il-post, huwa kien milquh mill-organizzaturi sabiex iddawwar madwar il-fiera l-kbira. Hawn kellu l-opportunità li jiltaqa' mal-eluf ta' Maltin li żaru l-fiera biex filwaqt li serviet bħala ħarġa dawn jixtru xi ħaġa li toqgħod tal-jum. Fost l-affarijiet għall-bejgħ kien hemm ikel, xorb, xogħol artiġjanali, pjanti, ċeramika, għamala tad-dar u l-uffiċċini, għodda, dekorazzjoni tad-dar u bejgħ ta' proprjetà fost l-oħrajn. Kien hemm ukoll għall-bejgħ muturi bil-marka Valletta biex timmarka it-titlu ta' Belt Ewropea tal-Kultura. Żona partikolari hija dik dedikata għat-tfal fejn ittellat fan park biex din isservi kompletament ħarġa l-familja kollha. Spikkat żjar ta' Adrian Delija fil-birrerija l-ġdida Brewery Monte Cristo fejn iltaqa' mal-ħaddiema u apprezza x-xogħol meħtieġ biex isir il-birra u l-ġmiel tal-istess birrerija. Matul din iż-żjara fil-fiera l-kbira kienu posta dawk li tkellmu direttament mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex waslu l-opinjoni u l-idejat tagħhom. Din il-fiera tiġġenera 23 miljun euro ta' bejgħ bejn wieħed u ieħor u kull sena jattendu l fuq minn 100,000 persuna matul il-11 il-ġurnata li ddum miftuħa. Wieħed jista' jżur il-fiera f'Monte Cristo Estates bejn is-6 u nofs u l-11 ta' filgħaxija sa nhar il-Ħadd 22 ta' Lulju.